Il-Gvern jieħu nota tal-vot tal-Parlament Ewropew imma se jibqa' miexi fuq l-iskema tal-beħ taċ-ċittadinanza Maltija. Din kienet l-ewwel reazzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat waqt konferenza tal-aħbarijiet imsejħa b'urġenza fil-Berġa ta' Kastilja inqas minn satej wara li l-Parlament Ewropew b'maġġoranza kbira ivvota favur riżoluzzjoni li ċ-ċittadinanza tal-Unjoni Ewropea m'għandix tkun għal beħ. Minkejja li l-iskema tal-beħ taċ-ċittadinanza ma kienx imniżla fil-programm elettorali, Muscat qal li l-Gvern kien elett biex iħares l-interess nazzjonali u jtejjeb il-livell tal-għejxin tal-Maltin u rabat din l-iskema ma' dawn l-anijiet. U akkuża l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista li jridu jagħmlu ħsara lil pajjiżna. Muscat qal li Simon Busuttil biegħ lil Malta. F'dan kollu ma kienx hemm beħ ta' ċittadinanza, aħna qegħdin nitkellmu dwar ċittadinanza b'investiment. M'hemmx beħ ta' ċittadinanza. L-unika ħaġa li mbieħed kienet pajjiżna mill-kap tal-Oppożizzjoni. Simon Busuttil biegħ lil Malta. Fil-waqt li qal li ħanota b'rispett tal-vot tal-Parlament Ewropew, Muscat qabbel id-deċiżjoni tiegħu li jinjora r-riżultat ma' riżoluzzjonijiet oħra fil-Parlament Ewropew bħal dawk dwar l-abort u tqassim tal-pis tal-immigrazzjoni li ma jorbtux lill gvernijiet nazzjonali. Tenna li din il-kwistjoni hi waħda purament ta' kompetenza nazzjonali u qal li l-Gvern lest u għandu argumenti sodi biex jiddefendi l-każ tiegħu jekk ikun hemm bżonn. Il-Prim Ministru irringrazzja l-Europarlamentari Laburisti li ħadmu biex jikkonvinċu lil sħabhom soċjalisti fil-Parlament Ewropew. Muscat kien mistoqsi jħossux iżolat meta maġġoranza kbira tal-Europarlamentari soċjalisti ivvutaw kontra l-beħ taċ-ċittadinanza. Fil-fatt, 6 Europarlamentari biss mill-Partit Soċjalista Ewropew ivvotaw kontra r-riżoluzzjoni, 4 minnhom l-Europarlamentari Laburisti minn Malta. U wieġeb li s-Soċjalisti Ewropej fehmu l-pożizzjoni ta' Malta u votaw favur biex jitneħħew ir-referenzi għal Malta fir-riżoluzzjoni. Jien ir-riżultat li rajt jien huwa li s-Soċjalisti Ewropej ivvotaw b'mod massiċ ħafna biex jitħassar isem Malta. Il-Prim Ministru qal li din l-iskema se tagħmilha possibbli biex jitwettqu diversi proġetti li jtejbu l-kwalità tal-ħajja fil-pajjiż u kompla li diġà bdew deħlin l-applikazzjonijiet għal din l-iskema.